Fis-sfond anki ta' proġetti ta' infrastruttura li għenu fit-tmexxija ta' traffiku fit-toroq tagħna, fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena l-inċidenti ta' traffiku fit-toroq ta' pajjiżna naqsu bi kważi 15%. Dan skont statistika ppubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Bejn Jannar u Marzu ġew rapportati 2864 inċident ta' traffiku u minnhom kien hemm inċident fatali wieħed li fih mietet mara li kienet miexja fit-triq. Minn dawn l-inċidenti kien hemm 305 inċidenti li fihom weġġew in-nies, tnaqqis ta' 0.3% fuq l-ewwel kwart tas-sena l-oħra. 81 persuna weġġew gravi, minn dawn 52 persuna kienu xofiera, 13 persuna kienu passiġġiera u 16 persuna kienu ċiklisti jew nies għaddejja fit-triq. Aktar minn 3/4 ta' dawk li weġġew gravi fl-inċidenti kienu rġiel. Skont l-NSO wkoll 60% minn dawk li weġġew gravi fl-inċidenti kienu jgħoddu bejn is-26 sena u d-59 sena. Bejn Jannar u Marzu li għadda l-akbar ammont ta' inċidenti kienu jinvolvu karozzi u warahom kien hemm involuti l-muturi. L-aktar ġranet li fihom seħħu inċidenti kienu 3 u l-4 l-biċċa l-kbira tal-inċidenti seħħu bejn id-9 ta' filgħodu u eżatt qabel nofsinhar.